Għal darb'oħra l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil prova jiġġustifika d-dejn tal-Enemalta. F'intervent fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil prova jbeżza l-ħaddiema tal-Enemalta dwar il-futur tagħhom. Għalkemm dan il-futur kien medded bid-dejn li kellha l-korporazzjoni, Busuttil jidher li kkonżla bil-fatt li dan sar fuq medda ta' snin. L-Enemalta għandha dejn ta' 800 miljun fuq 25 sena fuq 25 sena. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista ma jużax il-kliem negattiv jew pożittiv, għaliex skontu jippreferi li l-oppożizzjoni tkun innovattiva. Aħna ma nużawx dawn it-tip ta' aġġettivi, huwa l-gvern illi jużhom biex jattakka bihom, imma jnota kif propju kif qed tajt int. Jgħid li aħna negattivi, mentri għal kull min isegwi jgħid il-aħwa din l-oppożizzjoni kemm toħroġ bidejat. Fil-fatt, skont Simon Busuttil, jekk trid eżempju tajjeb għandek iddur fuq l-oppożizzjoni. Mela qegħdin aħna f'pajjiż illi l-eżempju tajjeb trid iddur fuq l-oppożizzjoni għalih. Intant Simon Busuttil reġa' tkellem dwar produzzjoni politika tal-Partit Laburista. Produzzjoni li titkellem dwar kuntratti u direct orders li ħadet kumpanija li kien fiha hu u li qiegħed jipprova jwaqqafha milli tixxandar fuq l-istazzjon nazzjonali.